Mirjam Paċ, mara ta' 54 sena u ta' żewġ tfal instabet mejta tardi 2 filgħaxija wara l-kmieni wara nofsinhar intramtet taħt it-tifrik tad-dar tagħha fil-Ħamrun. Il-ġisem bla ħajja tal-vittma nstab għal ħabta tal-10 ta' filgħaxija f'operazzjoni mill-aktar delikata mill-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili u li ħadet ma' 8 sigħat. Id-disgrazzja seħħet għal ħabta tas-2:15 wara nofsinhar fi triq Joseph Abela Skolaro fil-Ħamrun. Id-dar tal-familja ġarfet kważi għal kollox parti mit-tifrik spiċċa sita kostruzzjoni li fil-ħin tal-inċident jidher li kienet qiegħda tiġi skavata minn ħaddiema tal-kuntrattur. Xita fuq il-post qalu lil One News li d-dar tal-familja Paċ iġġarfet f'ħakka ta' għajn. Minnu fih waslu fuq il-post bosta fetturi tat-tifi tan-nar u ambulanzi mill-isptar Mater Dei. Il-ġirien għarfuhom mill-ewwel li fid-dar kienet tgħix Mirjam u li f'dak il-ħin setet kienet id-dar. Fuq il-post madamx ma waslu wkoll żewġa u binta li dejru mbikmaw fuq ix-xwik jistennew baħbara bit-tama li kienet għadha ħajja. Iżda t-tama tagħhom li Mirjam tinstab ħajja ebba tal-kollox għal-ħabta tal-10 meta ġew marfa li instabet mejta. F'aġġornament li ġurnalisti fuq il-post, il-kellim tal-Pulizija Brendan Bisani ikkonferma li l-ħaddiema tal-Protezzjoni Ċivili lokalizzaw il-katavru ta' Mirjam mirdum qalb it-tifrik ta' dara għal-ħabta tal-10 ta' filgħaxija u minn hemmhekk bdiet ħidma biex joħorġuha minn qalb it-tifrik. Ważit jgħid li l-katavru ta' Mirjam instab fuq in-naħa tax-xellug tad-dar. Il-mara ġiet iċċertifikata mejta fuq il-post minn tim mediku li baqa' fuq il-post u l-operazzjoni u wara ttieħdet bil-ħers lill-isptar Mater Dei fejn mistennija ssir l-awtopsja fuq il-katavru tagħha. L-aħħar żviluppi minn daqs 10 minuti ilu il-membri tal-Protezzjoni Ċivili irkupraw sabu l-mara taħt il-fdalijiet li l-bini mġarraf. Bħalissa hemm tal-esperti tal-qorti maħtura mill-Maġistrat Claire Staffrad Zamit li qegħdin jaħdmu fuq il-post. Il-mara nħarġet minn fejn instabet u issa ħad kompli l-investigazzjoni u anka l-inkjesta li ovvjament nistennew minn ftit ieħor li l-mara mbagħad il-katavru jittieħed il-kamra mortwarja għal aktar investigazzjonijiet. Jidher li il-katavru ġi identifikat instab fil-post għal ħabta ta' ftit wara l-10 u kif qedtilkom għal ħabta tal-10:30 il-katavru nħareġ minn taħt it-tifrik u l-investigazzjonijiet issa qed jissoktaw minn ħadd isfel tal-post fejn seħħet dan l-inċident. Intant sorsi qrib l-investigazzjonijiet tal-Pulizija konfermaw ma' One News li għal-ħabta ta' 8:30 ta' filgħaxija il-Pulizija bdiet tkellem diversi persuni fl-Assa tal-Ħamrun li għandhom x'jaqsmu mas-sita kostruzzjoni biswit id-dar tal-vittma. Dwar il-każ għaddejja wkoll inkjesta maġisterjali mmexxija mill-Maġistrat Claire Staffrad Zamit li ħatret bosta esperti biex jgħinuha fl-inkjesta. L-investigazzjonijiet tal-Pulizija għadhom għaddejjin. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.